Tard il-ħamis filgħaxija tħabbru żiediet ġodda fil-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass. Iż-żiediet huma fuq iċ-ċilindri kollha u ser jieħdlu fis-seħħ mit-2 li ġej 9 ta' April. Ċilindru tal-10 kilo ser jola b'30 ċilindru ta' 12 kilo li huwa l-aktar ċilindru li jintuża fid-djar ser jola b'70. Ċilindru ta' 15 kilo ser jola b'2 ċilindru ta' 25 kilo li jintużaw minn ħafna ristoranti ser jolew b'2 Iż-żiediet imħabbra l-ħamis filgħaxija huma l-aħħar minn sensiela ta' żiediet li permezz tagħhom il-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass laħqu livelli rekord. Konferma ta' dan hija t-tabella li qed jippubblika One News u li turi kif iċċaqalqu l-prezzijiet fl-aħħar 4 snin. Fuq medda ta' 4 snin iż-żiediet fil-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass ivarjaw minn kważi 12 euro għal 20 euro. Bejn is-sena 2008 u llum, ċilindru tal-gass ta' 12 kilo li huwa l-aktar ċilindru użat mill-familji ogħla bi 3 darbiet u nofs aktar, inkella bi ftit aktar minn 14 euro. Bil-prezz il-ġdid taċ-ċilindru tal-gass ta' 12 kilo li tħabbar il-ħamis sa 4 snin ilu l-konsumatur Malti kien jixtri 3 ċilindri tal-istess daqs. Iż-żiediet imħabbra l-ħamis filgħaxija waslu wara li ż-żiediet kellhom jieħdlu fis-seħħ f'Marzu li għadda iżda ġew posposti minħabba l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dawn iż-żiediet waslu wkoll wara li fil-jiem li għaddew tħabbru żiediet oħra qawwija fil-prezz tal-petrol u tad-diesel. Litru petrol bla ċomp u litru diesel fl-aħħar 4 snin olew b'42 ċentesmo tal-euro u 30 ċentesmo tal-euro rispettivament.